Min li f'dawn l aħħar snin l-inklużjoni fl-edukazzjoni kienet fuq l-agenda tal-pajis, persuni b'dizabilitaj jħossu li sistema edukattiva qed warrabom. Zazuh saħaq li għandu jina ċans biex kullħat jizviluppa l ħiliet tijaw. Il-sistema edukattiva il-nis b'abilitajiet astratti forsi għafajt li mux ta' kull li juma daqseg bżon njużi, naħseb t U Ma tjomx jomx il-ċans li turi ta' juru, ta' il-ħiltit taħħom juhroċċar ħafna mill persuni b'dizabilita jifqu sal-edukazzjoni sekondarja. Waqt la' organizzata mill fondazzjoni idejat, intqalli numru ta' l L-6 jahdmu ma' persuni b'dizabilita sa' sekondarja. Madankollu fil-post sekundarja u l-edukazzjoni terzjarja, il-numru ta' l 6 u wisq. Persuni b'dizabilita jisħu li l-pajis ikun għet jonqos jek jġimxekke l-kontribut fil-soċieta ta' kwalunkwe persuna inkluż dawk b'diżabilità. Wa news tkellem ma' Oliver Cicluna li wassal messaġġ pożittiv biex jistimula kuraġġ l persuna b'diżabilità. Importanti ħafna, importanti li persuna fih nifsu kemm persuna b'diżabilità kemm persuna mhux b'diżabilità. Importanti li temmen fiha nnifisha, importanti li taċċetta li l-nifisha bizziet mod pozittiv li tista, ġifiri, dak kull dikija il-meġik taċ li il tijena fħajti li l-ewel ħaġa li l-nifsi, għacċettajt l-situazzjoni li kelli eġbija.